nilqawkom għal-programm spettakolari. Dejjem. Illum spettakolari għax improvejaw ħaġa spettakolari wkoll. Inti kemm minn Sport TV Wait, minn meta kelli 17 sa meta 34. Jibdew l-istej. Kont sportiv ħafna kuljum kont kont iffissat. Imma ġim mhux sportiv. Ġim sportiv. Oh, hija ġim. Kajdilhom in-nies kollha jmorru jiġru fit-treadmill. Pala sport hekk. All right, sportiv pala sport. Le, kont nagħmel cross country. Mela suppost ngħidilkom di, suppost morna nagħmlu football match insomma fa' 8-a-side kienet 8-a-side. Ma wasalx semmi. Ta' gadgets, il-gadgets team, insomma, kienet naqra team building activity. Kulħadd eċitat li beżaj, li bes il-ger u li bes il-qalzar. Kelli gadgets, t-shirt ta' gadgets. Le, kollox ġi preparat. Bdejna l-logħba jiena ma konċem. Kull ma milt, wasalt, poġġejt l-affarijiet fuq il-bank u tħalt ġol pitch fil-ground. U ħaddow l-ballun. Bej eċitament, bej għat ma kont naf nilab futbol u ma nilab ballun nasib xie 20 sena. U meta tafaw li l-ballun għamilt waqt. Eċita ruħu. Għamiltek waħdek b'saqja u telat fl-arja. Għamilt waħdek u reġat telat fl-arja. Rovuxxata li upside down kick. U sure enough, bist. U sure enough, il-qattu l-ballun ma nafx fejn mar. Imma meta kont fl-arja, għaddit dik is-sekonda, imma sa x'nagħmel? U x'għamel? U ġejt, ovvjament, fuq dar biex tkun taf jien niżen 90 kilo. Ġifieri, 90 kilo fuq dar. Jiena wasalt tard, għax dak iżmin kont nasal tard. Tara. Nsib li jien mal-art fuq it-terf, nies madwar. Ija, għax il-problema kienet di, okej, meta waqajt għat weġġajt, imma wijat, għatlom għajt jina jgħid, 9 sekondi, għatlom għalli jgħid. U sa' kemm imxejt mill-ground sal-bank, this sign, tisa titla, u betta tiġi uġi minn wara dari, mawġi. Ma immaginaw, morna suppostin building activity, speċajna bl-ambulanza, okej? Għax ma stajċin u bejnietom 90 kilo, mux ħajrfawni. Uħanorikom, għax u ma jistax irqu minn malsin u xorta. Le, dak ma jgħaf. Araw dil-bicċa. Slightly, I'm literally using my own weight. I feel a big burning pain. Mela, let me try and explain. The bottom right side of my back, just above the butt. Yeah, Ma, the pain is better because before it was... Irġaj dajin. Kif mort? Tal-ġen, 9-second game I did. Xorta ma jibqa fil-karattru, to entertain. Ma dak karattru, dak naturali. Naf, għalek għedlajt. Ija, ma kienu very helpful, ningrazzjom minnaw, għax għamlu kif suppost ċekjaw l-spina l-ewel. Ġifi, kollox, u anke l-isptar ħadu f-sibi, vera, thank you, biex tkun tafu. Maraj mandiġ ksur, kull mandi ċaġa li għanda xaqsam man nervaturi u ekku ma slima. Yes, thank God kollox mar. Ovvjament, forget il-karriera tijak. Il-problema hija di, għawek jena għadni 16 sena. Imma ġismi. Ta' disaj. Xek, ikbar minn 18 sena. Le, inti il-problema għawnek ta' 16, imma għawnek jara kbir ħafna u kol. Jara kbir. ħafna. Anyways, mela. Nibda bil-program jek forsi niqfu nitċajtaw u għal-fuqi, għal-fat li weġġaj. Nistaw inkomplu. Mela, l-lum ħanaraw daqxej affarijiet relatati ma' sajf. Yes, summer-related programs, summer gadgets. Mela, ejja, ħana morru pawza qasira zaħira u nibdew. Erġajt. Smartphone taħt il-100 euro. TCL 20R 5G. Illum m'għandek bżonn tonfoq eluf biex ikollok smartphone tajjeb u Go għandhom skema li biha tistgħu tiffrankaw iktar flus. Ħanajdilkom fuq dal-waqt, imma l-ewwel ħaniftaħ u nara x'hemm ġud il-kaxxa.
Mir-riċerka li għamilna, il-batterija vera tajba, il-display deċenti kif ukoll il-performance. U għal-prezzu dan ukoll bħala bonus huwa 5G. Palissa tarawni fuq screen ta' 6.5 inch refresh rate ta' 90 Hz u għal dawk il-gamers hemm barra għandkom il-touchscreen għandu refresh rate ta' 180 Hz. Dan ifisser li reaction time u upload ikun aħjar. Dan kollu għal taħt 200 euro. Infatti, grazzi għal Go Easy Buy Scheme, dan it-TCL 20R 5G se jkun tagħkom għal $499 fix-xahar biss, b'żero interessi. Din l-offerta hija disponibbli mal-Go Freedom Mobile Plan. U bħalissa Go għandhom offerta limitata fejn tista' tifranka €79. Għall-aktar informazzjoni morru fuq is-sit ta' Go fuq go.com.mt jew inkella żuru waħda mill-ferat tagħhom. Issa ser nitkellmu fuq suġġett li jiena ġobni ħafna li huwa business u fil-fatt ħan niffukaw fuq section li hija startups. Illum il-ġurnata li startups saret xi ħaġa vera kif taqbad tgħid komuni għax ħafna żgħażagħ u ħafna nies mhux żgħażagħ biss qed jibdew il-business tagħhom. Għalfejn taħseb hawn dan l-influss qawwi ta' businesses ġodda minn speċjalment għandna ngħidu miż-żgħażagħ u ħafna minnhom minn ħafna żgħażagħ ukoll. Għamil il-fat li inti semmejt li saret kelma komuni huwa ta' suċċess tal-progress li sar minn ftit snin ilu sal-lum. Il-fat li startup qed nitkellmu ħafna iktar fuq naħseb in-nies qed jifhmu x'inhu. Startup huwa hija kumpanija business fil-bidu tagħha li qed tfittex mod kif toħroġ idea ġodda fis-suq more often than not in a different way. Il-fatt li qed narawhom ċertu mod ta' entużjażmu huwa l-fatt li ħafna drabi jaqbdu mudell tradizzjonali. Jaqlbuha ta' taħt fuq u jipprova joħorġu b'xi ħaġa ġdida, xi ħaġa innovattiva. Allura is-suq tagħha qiegħed hemm imma tiġi servizzjat b'mod differenti. U għalfejn hija importanti li nagħtu każ dawn l-startups hawn Malta? Jekk naqbdu mill-aspett tal-konsumatur jew mal-klijent min irid dak is-servizz jew dak il-prodott, hija ċara li llum il-ġurnata jridu l-affarijiet b'mod differenti. Kif twassallu servizz jew kif twassallhom prodott. Allura jekk ninjoraw dawk l-aspetti bħala pajjiż jekk ma jkollux startup ecosystem ħanaqgħu lura. Dejjem ħanfittxu xi ħaġa oħra minn x'imkien ieħor. Allura startup hija dik is-soluzzjoni biex inkomplu nevolvu bħala businesses in ġenerali. That's mainly it. U fil-fatt din inti ħloq dan l-avveniment biċċora fejn inti tajt opportunitajiet lil nies li għandhom idea ta' business biex jiġu jagħmlu pitch propju, forsi spjega li inti aħjar x'kienet l-idea. Din kienet l-ewwel edizzjoni s-sena l-oħra u issa għandna t-tieni edizzjoni din is-sena. Biċċora, t-tieni edizzjoni kif qed tajt hija kompetizzjoni qalbi ħafna. Meta bdejna naħdmu ma' startups kien hemm forsi nuqqas ta' channel flow biex ovvjament nġibu startups biex ikunu jafu bis-servizzi li hemm available, allura ħafna minnhom baqgħu lura. L-idea ta' Biċċora kienet biex nagħtu pjattaforma lil startups li għandhom ċertu preżenza hawn Malta jew jridu jaħdmu bil-element ta' Malta involut fil-business plan tagħhom biex jiġu quddiem nies ta' ċertu kalibru, nies li jifhmu daqsxejn fil-business, jagħtuhom jagħmluhom il-pitch f'500 sekonda, so it's quite challenging, u f'500 sekonda jridu waslu messaġġ li l-startup tagħhom hija l-aħjar startup li hawn. Dawk il-judges mbagħad ikollhom ċertu kriterji li jridu jaraw jekk dawk il-startups jiskurjaw ċertu mod. U il-top 3 jerpu il-Startup Prize Fund. Il-prize mhux biss monetarju ma fih ħafna servizzi li aħna nemmnu li huma l-ingredienti biex jgħinu startup biex imur minn element żagħżugħ minn element fil-bidu tagħha biex twassal biex ovvjament. Bħal pereżempju xi konsulenza naħseb. Mela, eżatt, hija bbażata fuq erba' fatturi. Għandek l-element li jkollhom post fejn jibnu startup tagħhom, jiġifieri nitkellmu fuq office space, bil-meeting rooms, bil-faċilitajiet kollha li għandhom bżonn. Konsulenza. Li waħda mill-affarijiet li jkollok bżonn, definitely ma tkun startup. Maġenti għandek 6 xhur mingħajr ma tinkweta fuq ir-renta. Li hija ħafna drabi t-tieni l-ikbar spiża wara l-pagi.
Ma bat għandek il-konsulenza, fl-istess binja fej ħajkunu bażati ħajkollok team lest biex jgħin mod elementi tal-accounting, tal-financial reporting, corporate services u anki konsulenza fuq financial advisory. Għandek l-element tal-mentorship li għaxa ħaġa li aħna nemmnu ħafna fija, għandna fuq 40 CEO, President madwar il-Business School ta' Malta li lesti jgħinu jagħtu ħinhom biex jagħtu ċertu pariri li huma daqs iktar speċjali. U hemm l-element edukazzjoni. L-edukazzjoni hija kriterja primarja li aħna nemmnu li biex ikollhom is-skill set biex ikabbru l-business tagħhom, jridu jkollhom ċertu know-how fej forsi sa dakinhar ikunu fokati iktar fuq it-teknoloġija tagħhom jew il-business tagħhom, imma jkun hemm dak in-nuqqas żgħir fejn hemm aspetti li inti llum ġodda tridhom biex tmexxi l-business u tkabru. Jiena naf li dan huwa proġett tal-qalbek ħafna, imma għalfejn ħassejt il-bżonn li toħloq dan l-avveniment? Forsi b'mod personali, meta nintaqa' ma' startup, speċjalment fondatur li għandu ċertu entużjażmu, dik tfisser ħafna lija. Jekk ikolli l-opportunità biex naħdem ma' aktar founders li għandhom ċertu enerġija, dik tagħti ħafna motivazzjoni lili u għallimni ħafna, ma fl-istess ħin nħobb nagħti xi ħaġa lura biex nara daw il-businesses ikunu l-business ta' għada. Issa, reġgħu fetħu l-applikazzjonijiet tat-tieni edizzjoni ta' Piċora. X'inhu huma l-kriterji, kif iridu jagħmlu n-nies biex japplikaw, hemm xi deadline? Iva l-applications għadu kemm fetħu, min hu interessat għandu ċans sal-14 ta' Ġunju biex jidħol fil-website tagħna piċora.com, hemm l-informazzjoni kollha hemmhekk. Jekk hemm xi ħadd li jixtieq jikkontattja t-tim tal-Piċora, hemm tim dedikat biex jirċiev il-messaġġi via Facebook jew via l-website biex jara jekk il-każ tagħhom japplika l-startup jew le. Kont se ngħid li mhux kulħadd li japplika ħajasal fil-finals. Is-saħħa tal-application hija f'idejhom. Importanti tkun application. Eżattament. Ġifieri biex nieħu eżempju ta' sena oħra kellna fuq iktar minn 40 applications sal-oħra. 10 biss ħajaslu għall-final. U dawk l-10 jintażlu minn kumitat speċjali dedikat biex jifittex dik il-special factor li jsir fl-application. Jekk xi ħadd daħħal one pager u liħor jdaħħal video, hemm ċans tajjeb li dak li jdaħħal video biex jagħmel il-pitching tiegħu hemm iktar ċans li jesprimi ruħu juri s-saħħa ta' startup tagħhom. Dejjem inħeġġeġ il-kulħadd biex jagħti kemm jista' jkun fl-application għax dak huwa ċans biex inti tidħol mal-aħħar 10. Minn dak l-aħħar jikkompetu biex ikunu mit-top 3. Pala restrictions, kriterja li qed infittxu dejjem ikun hemm adult mill-inqas xi ħadd ta' 18 sena jew ikbar fit-tim, jista' jkun tim li għandu nies bejn 16 sena u 18 sena, ma l-importanti li jkun hemm mill-inqas persuna ta' ċertu ta' età ta' 18. Le, m'hemmx fejn jkunu Maltin. Qed infittxu startups li għandhom ċertu links għalissa ma' Malta, dik importanti li toħroġ fl-application, imma as-such li jista' jkunu internazzjonali wkoll u nħeġġu startups biex japplikaw minn kull imkien. Il-bqija qed nipprova nżommu kemm jista' jkun miftuħa l kulħadd. Thank you, Dean. Issa fil-fatt minn hawn ftit ieħor ser niltaqgħu ma' Luke li huwa wieħed minn 3 fundaturi ta' Grocerly li kien ir-rebbieħ ta' Piċora s-sena l-oħra u ħajjidilna ftit fuq l-esperjenza tiegħu u x'ġara mis-sena l-oħra law. Imma qabel ħammorru naraw feature related ukoll ma' startups fil-fatt bħalissa fuq TVM għaddej il-programm Shark Tank u aħna morna niltaqgħu ma' Stefan De Marco. Dan bena dar b'mod sostenibbli u aħna morna ftit naraw x'qed jagħmel. Ġejt niltaqa' ma' Stefan minn Shark Tank. Dan qal li bena dar sostenibbli kollox hu. Jiena ġejt nara x'għamel. Nixtieq nagħmel jien huwa nipproponi rivoluzzjoni ta' kif nibnu l-bini f'Malta billi mmorru għal NZEB, Near Zero Energy Buildings. Hi Stefan, kif inti? Thanks for coming. Thank you, inti tal-qajtna x'rak aħna konna vera kurjużi biex naraw naqra x'għamilt f'did-dar. L-ħaġa dan huwa kien post mibni minn 1955. Meta tħaltaw kien mimli umdita, moffa. Binja tipika Maltija. Tipika Maltija, eżatt. Fix-xitwa tħoss xabak esħa, fis-sajf wisħana, arja ġewwa ma tantx tajba.
U deċidejt li nbiddel is-sitwazzjoni. U qatt ma lissa ħanipprova nagħmel daw il-miżuri biex jiena nipprova nġibu tajjeb. U l-iktar waħda effettiva kienet l-insulazzjoni li semmejt. U insulajtu minn barra, insulajt il-bejt, insulajt il-ħitan tax-xaft, u minn ġewwa insulajt it-third party walls dawk li għatu għand in-nies għax ma stajtx ninsula għandhom obviously. Għandi. Kif qed tara, mbagħad bnejt strutturi tal-injam biex jiena xorta jkolli l-kmamar li għandi bżonn imma nista' nivventila as we go along. Eżatt. Mela hawnhekk hawn sliding door biex jiena ovvjament niżola l-bathroom biex anke jien meta qed ninħasel nżomm l-umdità kollha hemm ġew. L-istess il-bib tal-bedroom. U kif qed taraw mill-veranda l-hemmhekk tista' tivventila fis-sajf, fix-xitwa tagħlaq biex inti żżomm dik id-daqsxejn ta' sħana. Għandi żewġ air conditioners u wieħed l-ħor fil-living room imma għadni ma xalthomx. Min jannar law ġifieri għadni ma xaltx. U da fil-fatt il-bibien huma partikolari. Iva, dawn huma PVC, double glazed. Sfortunatament, il-Maltin jagħmlu double glazing, imma mbagħad jagħmlu l-frame tal-aluminium. X'inti tipprova iżżomm kollox bid-double glazing part. Imma mbagħad l-aluminium huwa conductor, jiġmela sħana u kesħa ħajja xorta minnu. Idealment tmur għal PVC. U jien mort għal daqsxejn ta' struttura Ġermaniża. Ġifieri li hija kwajt serja, ħafna nies jibżgħu il-PVC mhuwiex tajjeb għal Malta, huwa tajjeb ilu għaw 8 snin, ġifieri. X'jgħidu għall-PVC mela? Jibżgħu li jwarpja. Fil-fatt hu ġewwa għandu struttura tal-ħadid. U mbagħad huwa mlibbes bil-PVC, ġifieri. Apparti li ftaħt it-twieqi biex jiġu favorevoli għalija biex nivventila u anke ndaħħal id-dawl kif qed taraw. Li għamilt huwa li installajt external louvers. Li dawn tista' tikkontrollalhom l-angolu biex inti tibblokka x-xemx diretta. Ara fis-sajf jien dawk nużhom ħafna bħalissa ovvjament nista' niftahom ftit għad-dawl, però fis-sajf nużhom ħafna biex nibblokka id-dawl. Jidħol dawl li jgħidulu diffused għax jinfirex, però mhux dirett. Araw ġew ma tantx jisħon dik ix-xemx dirett. U jekk fil-fatt tiftaħ inti vera tidħol xemx. Iva. Tinnota d-differenza. Żgur, kif fil-fatt kif niftaħ ara x'inhu dieħel. Kieku m'għamil check inti għandek ix-xemx diretta dieħla. Mela, dis-sistema hija ta' heat recovery. Kif qed taraw għandi l-appliances li jsaħnu u l-fridge li jinġamaw is-sħana, dik titla' minnaħa ta' wara tal-amara titla' fuq is-suffitt għandi kaxxa insulattiva biex iżżomm is-sħana u l-idea hi li ma taħrablix fl-appartament, speċjalment fis-sajf. Fil-fatt għandi sistema awtomatika jixal b'termostat kif iħoss dik it-tip ta' sħana tinġema' jixal extractor għal ġo x-xaft. Bad għandi l-option jiena fix-xitwa is-sħana tal-appliances indaħħalha fil-bathroom. Ħallina ma tonħolx mix-shower inħoss dik is-sħana komda. Vera ġbitni ħejn nixtieq ngħidlek ikolli. Ventilaturi kif qed taraw m'għandi xejn. Il-periti meta tgħidilhom di jaqbżu fuqi. Kont sera xis-soltu dejjem jgħidu li tikollhom bil-fors ventilatur. Tista' ma ġifieri kollox legali. Mela, hija legali għax jien issa ħanurik sistema li għamilt. Installajt extractor vera sempliċi fuq il-suffitt, nixallu minn hawn, switch sempliċi, u tiġi l-arja iffiltrata minn dal-ventilatur ta' hawnhekk. Minn hawn Eżatti. Mela dak issa, dak huwa ventilatur. Dak jirreplace sa 20 ventilatur, ġvina arja dieħla u ġew, għandi 20 ventilatur meta rrid. U tidħol filtrata, ġvina t-nifiltra it-trab, il-ħmiċ u anka dak li qabdek l-allerġiji. Huwa double filtration. Very good. U hekk jien m'għandi bżonn ventilaturi, l-arja kif qed tħossu entom hija pura, hija tajba, komda. Ix-shower cubicle, il-ħġieġ qed kemm jista' jkun il fuq biex jien meta tnieħu shower dik it-tip ta' flower kollha ma joħorġux. Hemm extractor hemm ġew ukoll u fil-fatt għadha qatt ma ttapnet dik il-mera. U fil-fatt nipproponiha u min ipprova għalli vera għandek raġun minn dwar minnija jekk is-sistema ma kenniex iktar problemi ta' kollox jittappan. Hawnhekk vera għandek injam tajjeb ħażin. Jiena hekk qaluli u kienu beżżawni għamlu żmien bżajt jien stess għad jien daħal dak l-injam u min jaġobni wisq. U indunajt li l-problema mhux l-injam, il-problema hija l-umdità fid-djar tagħna u li hija l-umdità li toqgħod tespandilek u joqgħod taqsamlek l-injam. Fil-fatt jien hawnhekk ilu mibni kważi l-injam li qed taraw ilu mibni 4 snin u qatt ma kelli problemi. Kemm domt biex tagħmel dal-proġett? Domt ħafna, għax jiena mit kollox waħdi.
Kollox DIY, Eżatt, full DIY, full DIY. Inti l-aħħar li daħal minn kien? Il-bennejt. Il-bennejt, wow. Eżatti. Ovvjament dan il-proġett inti għamiltu biex tkun sostenibli kemm tista' u taħlin daw l-affarijiet hekk. Għandek prova ta' da. Żgur, fil-fatt li għamiltu mbagħad għamilt Masters f'Sustainable Energy mal-Università ta' Malta, mal-Institute erġa' xifuri. U għamilt il-proġett, il-Final Year Project kien dal-post. Ħatlu temperatura u mdita għal sena sħiħa u komparajtu man next door neighbor li għazatti bħali, imma ovvjament u mux mandux il-miżur li għandina. U temperaturi u l-umdita ġew kollha tajbin ħafna li inti m'għandek bżonn is-saħħa mutkessaħ ħafna. Jiġifieri għandi the scientific proof. U kemm kien hemm differenza eżempju fil-kont tad-dawl? Hemm differenza għax in-neighbor jonfqu madwar 600 euro f'sena u jiena huwa kkalkulat li ħajkolli bżonn sa 100 euro li jiena għadni ma bdejtx nużhom s'issa. Min jannar law għadni ma bdejx nużhom. Għax milek toqgħod hawnhekk basically. Ma tantx ili ħafna, imma kemm ili tħaltaw ma kellix bżonnhom. Stefanonet vera proset jiena jalla dal-tip ta' bini jidħol bħala ċaġa ta' kuljum f'Malta għax naħseb hemm bżonn nafu kemm il-bini vera huwa urdus u kif qed ngħidu f'daqqa meta jkun xitwa kiesaħ ħafna fis-sajf son ħafna. Eżatt, fil-fatt xi ħaġa l-importanti hija dik li l-kelma teknika hija determine comfort. L-isfortunat m'għadux kasa. Jiġifieri kemm il-post joffri temperatura li hija comfortable, komda għal min jgħix ġo djar. Nafu kif qed tajt inti tajjeb, in-nies fid-djar jgħixu mdejqin għax huma umdużi, kisħin, moffa, sħan wisq. Jiġifieri dak huwa aspett xjentifiku li jfrankalek imbagħad kemm mental health u anke physical health. Fil-fatt jiena nsertajt bniedem li nbata ħafna bl-allerġiji u anke respiratory diseases minn dun xejn hawnhekk waqaft minn dal-problemi kollha. Jiġifieri huwa importanti żgur. Ftit ta' ħin ilu hawnhekk fuq Sofanika u Rachel Madin u tkellimna fuq Piċora. U issa magħna għandna Luke li huwa wieħed mill-fundaturi ta' Grocerly. Luke, inti kont ir-rebbieħ tas-sena li għaddiet. Imma qabel ma nibdew l-intervista naraw ftit il-pitch tiegħek. Il-pitch li inti poġġejt biex ovvjament tirbaħ. The grocery shopping process is a fragmented journey which is full of friction. You need to find recipes in one place, put together a list of ingredients in another place, and then order those ingredients typically through the online portal of a traditional supermarket, which generally is built on technology that belongs in the 90s. And to introduce to the market a grocery shopping experience which is fun, which is easy, and which is convenient. We put in the time, and I think we're happy to deliver on what we, on the time that we put in. The whole experience is just really, really well done. And yeah, we're excited, and now it's just a waiting game, right, till Friday. First of all, Luke, well done. So first and foremost, let's give the viewers a bit of an overview. I know in the pitch we already had it. So this app, what target audience are you mostly targeting? Okay, so the idea was to sort of re-engineer the way we shop for groceries. Back in December of 2020, I was sitting at home, very frustrated at the way we have to shop for groceries, find recipes in one place, convert them into a list of ingredients, and then either go out to buy them in store or online. And it's a very tedious process. Okay. And I thought there has to be a better way of doing this, so that's sort of where the idea for Grocerly was born. And it didn't really exist. It didn't exist, in fact, anywhere. So we decided to go out and build it. So look, a year on after your first pitch to Pichora, how was this experience? How has it helped you make your idea a reality? Yeah, so first of all, I think the organization of the whole event really exceeded our expectations from beginning to end, and during the actual competition itself, and even everything that came after. The competition itself, I think, was very useful because it forced us to stop at a point where we were very close. We're doing everything internally, just developing the product, meeting very, very frequently, lots of late nights, and it forced us to sort of come together and put ourselves on a more public stage. So it forced us to think about things that maybe we would have started to think about much later on.
and put structure to certain ideas. and Okay, so concepts, having right? just the concept in your mind to make it actually be feasible, let's say, have a structure to it. Yeah, exactly. Because we knew certain questions were going to be put to us, and we needed to have proper answers. So it forced us to study those questions and the answers that we were going to give. And then after the competition, we've had a lot of support from everyone at the Pichura team. Again, it's forced us to have conversations about things that we would have pushed Aside. Or avoided talking about. like things that aren't as exciting as starting a business, Yes. things which are to do with regulations and accountancy and tax and finance, Yes. which is not what you want to be focusing on at the early stages. But you need to. You absolutely need to, and there's always a cost associated to it, and you typically spend the limited resources you have early on developing the product. The product. And over the time, so there were various prizes, let's say, that you got by winning. Which do you think, out of all, is the most that helped you, or maybe the top 2 or 3 that helped you the most? So the monetary prize was useful and helpful. We're sort of yet to deploy it. We'll put that towards marketing when we launch the live. product in a few weeks' time, hopefully. But so there were various other parts of the prize that were very interesting and very helpful. There's a mentorship part where we were given access to a number of mentors Who actually are in businesses, have been working, have experience. who are part of something called YPO, which is Young Presidents Organization, which is a very powerful, very large international organization. Malta has a very strong chapter, and we'd sit down with CEOs of different businesses and have a very frank conversation, and they gave us quite a lot of time. So that was very useful, and so was all of the accounting and financial sort of advice we got from them. And for anyone out there who maybe has an idea and doesn't know where to start, or saying, should I do it, should I not? What is your advice from your experience? I mean, maybe was there a moment where you said, let's stop here? What could you give advice to these people, for youngsters, older people? There's no age to it, really. I think it's definitely worth doing. So I think Pichura is a level above the sort of standard that you generally come to expect at this stage in the evolution of sort of startup ecosystem in Malta. So I think you can expect professionalism and probably more competition than last year. And then I think one thing that we did a lot of is look outside of Malta, where the ecosystems are much more developed. And I would definitely recommend people look at Y Combinator. There's tons of extremely valuable information and videos on how to go about doing pitches similar to the one that Pichura expects from you. And these are people who have years of experience and have nurtured companies that have become household names. So that's definitely something that I would recommend doing. Thank you very much, Luke. That was very interesting. Anyone out there who wants to go for it, now is your chance. Pichura will give you that opportunity. Dalwaqt fuq gadgets. L-iktar appliance li vera nużaw, speċjalment fis-sajf, huwa l-AC. Infatti llum ħanamlu naqa' maintenance fuq dak l-AC ten fuq. Fejn għandna bżonn innatfulu il-filters. Issa ser morru għal din il-feature ġdid li vera sar popolari, dan huwa l-upkeeping with gadgets flimkien ma' Justin. Justin. Et jurina kif namlu maintenance u nieħdu ssib daw il-gadgets kollha li għandna ġodda. U ħafna nies fil-fatt fuq social media bdew isaqsu ħafna domandi u Justin irrisponda. Irrispondi u jtihom il-pariri u kif ġifieri komplu segwu l fil-fatt illum ħanitkellmu fuq gadget ieħor li issa ġej is-sajf żgur ħajkollna bżonn naqra upkeep. Ekku l-air conditioning. Air conditioners huma xi ħaġa mhux li tinstallaw tħallihom, hemm upkeep u anki għall-iġene mhux biss għal-magna biex ma tiġrila xejn, ġifieri ġasna ħejrina x'iridu nagħmlu biex nieħdu ssib l-air conditioning unit. Tista' ngħid imma, he's a perfectionist, għax li jien jibda jaqla affarijiet ir-robot cleaner sal-inqas ħaġa. Dejjem xogħlu kien perfectionist, Justin. Issa qed jurija u jaqsama man-nies. Il-mara kuntenta bik żgur ġast. Żgur. L-iktar appliance li vera nużaw, speċjalment fis-sajf, huwa l-AC. Infatti llum ħanamlu naqa' maintenance fuq dak l-AC ten fuq. Fejn għandna bżonn innatfulu il-filters.
kull ma rridu nagħmlu. Ħafna mill-AC ikollhom din il-bieba ta' hekk. Issa, oqgħodu attenti meta tiftħuha ħalli ma tkissrux il-hinges kif dal-aħħar ġra lili. Sewwa, issa fuq dil-naħa tal-AC kif tistgħu taraw, għaw daw iż-żewġ filters li għal dil-kamra tas-sodda jidhru nkallati li ma naddafhom. Mela, li rridu nagħmlu kemm nolluha ħafna mill-ACs, kemm tollija naqra hekk dil-bracket u tiġbidha l-isfel. U dan huwa il-filter tal-AC li jrid jitnaddaf, speċjalment wara s-sajf pereżempju u kif ħajkun ħajibda s-sajf għax hemm fejn l-iktar nużaw l-AC. Il-filters maħmuġin u dan huwa importanti li jitnatfu sew faċilment billi nitfgħu naqra taħt ilma fietel u nimsħuhom sew. Importanti li jitnatfu u jintmesħu wara li nkunu ħsilnihom għax tajjeb li jitlu fil-air condition nixfin. Mela, jekk taraw li bidejkom mhux qed taqlawha qabdu scrubber bħal din jew kamoxxa jew x'ismu, iftħu l-ilma dejjem fietel u imsħu. U imsħu biha għax kellha ħafna ħmieġ. Jekk tinnutaw xi toqob irqaq fil-filter, importanti li din titbiddel għax sintendi pers li huwa filter dawn li xqu jagħmlu huwa fej iżomm it-trapp. Sewwa, jiġifieri once li għandek toqba hemmhekk it-trapp ħajibda dieħel u l-AC ma jibdix jaħdem sew għax jibda jakkumula ħafna trapp mal-ġewwa tal-AC. Qabel ma twaħħlu daw il-filters, ittelgħu naqra saħdejn l-AC u bil-biċċa nidja imsħu l-unit sew mit-trapp. Ħafna midrabi jeħel xi trapp fejn ikun hemm grooves u fuq il-biċċa tal-pen li qiegħda magħluqa. Mela issa kemm inwaħħlu daw il-filters dejjem qogħdu attenti li ddaħluhom fil-grooves. It-tajba jitilgħu hekk dawruhom u klippjawha. Daw il-filters tiegħi partikolari għandhom isa dil-lip ta' hekk biex taf li qiegħda ddiet tkun qiegħda isfel. Sewwa meta jkollok daw, taf li din irid jitlu b'dan il-mod. Issa kemm nagħlaq, għodu attenti ħabba l-hinges, waħda, tnejn u tikklipja. U l-AC lest, faċli immens. Jekk qegħdin fil-proċess li ħatamlu AC ġdid, l-outdoor unit araw li ħajkun fid-del kemm jista' jkun matul il-ġurnata. Jekk taraw li fejn qegħdin m'għandkomx del, provaw ivvintaw xi tip ta' cabinet li jagħti del il-unit u dan jifranka żewġ affarijiet jifrankaw li l-air condition inkollu għaddej u ikessaħ iktar malajr. Wasalna fl-aħħar ta' programm ieħor mimli teknoloġija tas-sajf ta' biex tieħu miegħek meta ssifer, biex tieħu sib l-affarijiet tad-dar bħall-air conditioning, ħafna affarijiet interessanti. Ekku, nirringrazzjaw ovvjament bħal dejjem l-sponsors tagħna prinċipali li huma BT Commercial, Go, Oxford House, Ultimate, Esplora kif ukoll Duracell. Nirringrazzja l-sponsors tiegħi personali lil Thomas Hair Studio għal xari kif ukoll lil Tlellix għal dwifer tiegħi għamilthom green, gadget, mhux gadget green. Sustainability green. Pistachio. Jiena wkoll nixtieq nirringrazzja lil Antonio minn Antonios għal xari u lilkom kollha talli taraw il-programm u grazzi tal-kummenti kollha li tuna. Ġi moħra, programm ieħor u ovvjament aħna rridu nagħlqu bil-frażi tagħna. Gadgets, be more. Switch it